biex nagħmlu bidliet qawwijin u tajbin, irridu nkunu sinċeri u ġenwini, nitkellmu ċar dwar il-qagħda ta' pajjiżna. U mbagħad u kruċjali li nwettqu dak li nafu li hu meħtieġ. Min hu ġenwin jaf sewwa x'inhu dak li rridu niżbru mis-sistema politika tagħna u x'għandna inxettlu minn floku. Ejja ma nonqsux lil pajjiżna billi jonqosna il-kuraġġ. Dan kien il-messaġġ li wassal lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza l-eluq tal-konferenza bl-isem l-Istat ta' Nazzjon organizzata mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta George Vella. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma fost l-oħrajn kemm huwa kruċjali u importanti li jkollna stazzjon ta' xandir pubbliku verament awtonomu fejn kulħadd ikun jista' jwassal leħnu. Dwar il-finanzjament tal-partiti Bernard Grech semma mudelli li jintużaw anke f'pajjiżi oħra fejn l-istat jiffinanzja u il-partiti politiċi u dawn ma jistawx jiġbru, anzi jonfqu biss dak li għatjom l-istat u dan bawditjar bir-reqqa. U semma wkoll l-importanza li jkollna istituzzjonijiet li jaħdmu tassew billi l-ewwel net jaġixxu bla dewmien u jiddefendu lil poplu mhux l-istetana li abbużaw. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech fakkar f'diversi ġrajiet li kulħadd jammetti li xeħtu delli kraħ fuq il-politika Maltija. Huwa sostna li llum il-ġurnata hemm firxa wiesa ta' Maltin u Awċin li għandhom dubji kbar jekk min ikollu l-poter ikun ġenwin, inkella jkunx fil-fatt qed ifittex li jisraq, jixxaħħam u jekk jinkixef joqtol lil min jikxfu ħalli la toħroġ il-verità u lanqas issir ġustizzja. Bernard Grech tenna li jekk xi ħadd irid jisraq, jixxaħħam u joqtol mhux postu fil-politika ma postu quddiem il-ġustizzja. Il-kap tal-Oppożizzjoni ħeġġeġ lill-poplu Malti u Awċi sabiex ikun kuraġġuż u naħdmu flimkien favur l-għaqda nazzjonali. Intant il-President George Vella ringrazzja lil pubbliku Malti u Awċi tal-li tal-kontribut tiegħu u rrisponda tħassib xjentifiku. George Vella stqar lil Maltin huma kburin u ma jixtiequx li twildu post ieħor filwaqt li l-isem Malti għadu prominenti ħafna f'pajjiżna u fakkar kif il-Malti jħoss li livell tgħixin tiegħu huwa fil-livell medju u li drittijiet tiegħu għadhom qed jiġu mħarsa. Il-poplu Malti għadu wkoll jemmen falla, iżda waħda mill-figuri li laqtet l-iktar lill-President ta' Malta hija li jidher ċar li il-medja soċjali saret għodda fundamentali għal poplu Malti u qed taffettwa ħafna l-soċjetà ta' pajjiżna. George Vella saħaq ukoll li jinsab imħasseb li l-Maltin qalu li ma tantx iħossuhom komdi bit-taħlit tal-kulturi fis-soċjetà tagħna. Huwa jħoss li din iċ-ċifra ma tistax tiġi injorata. Il-President tenna li fadal ħafna xi jsir fir-rigward tal-ambjent, ġurnaliżmu, żvilupp ta' teknoloġija, l-edukazzjoni tal-identità Maltija, kif ukoll il-partiġjaniżmu fil-politika.